Jidher li fl-imkejjen tad-Dar Ċentrali Bernard Grech m'għandux nuqqas taqbil biss ma' Adrian Delija, iżda hemm ukoll diverġenzi mal-Ewroparlamentari Nazzjonalista Roberta Metsola. Mistoqsi minn One News dwar il-pożizzjoni ta' Metsola fuq l-għoli tal-bini, Bernard Grech bat messaġġ lil dik li trid toħodlu postu u qalilha lil kap huwa hu. Fl-4 ta' Ġunju li għadda l-Ewroparlamentari Roberta Metsola kienet qalet li trid politika dwar l-għoli tal-bini. Issa int min-naħa l-oħra qed tgħid li trid tħalli dak id-dritt ta' min għandu biex jolli l-bini minħabba li dan huwa dritt li jingħata mill-pjanijiet lokali. Fuq din min ser ikun qed imexxi int jew Roberta Metsola? Bla dubju il-kap tal-Partit Nazzjonalista huwa jiena, l-għoli tal-bini li llum huwa permess. Imkejjen mid-Dar Ċentrali għalulna kif Bernard Grech mhux kuntent bil-popolarità li għandha Roberta Metsola mal-establishment nazzjonalista. Huwa kien skomdu wkoll biex iwieġeb dwar il-pożizzjoni li ħadu l-Ewroparlamentari Nazzjonalisti Roberta Metsola u David Casa meta stjanew f'vot sabiex il-vjolenza għabbażi tal-ġeneru isir reat kriminali skont liġi Ewropea. Minflok wieġeb dwar jekk jaqbilx mal-pożizzjoni tagħhom huwa lebbet lejn il-karozza bl-assistent tiegħu jalaqlu jiġri il-bieba. L-Ewroparlamentari Metsola u David Casa astjanew fejn jidħol vot li jara reat kriminali jiġi reat kriminali violenza b'bażi tal-ġeneru. Taqbel ma' din il-pożizzjoni?